Laqa storika. Hekk kienet diskritta l-laqa li saret bejn l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi u l-Front Ħarsien ODZ. Ir-rappreżentanti taż-żewġ għaqdiet iltaqgħu madwar mejda fejn iddiskutaw l-isfidi ambjentali. Huma tkellmu fit-tul fit-tentattiv li nstabu punti ta' konverġenza dwar qasam li t-tnejn qablu li m'għandux jiġi politiċizzat. Il-President tal-MDA Sandro Ketkuti qal li l-assoċjazzjoni li mmexxi hu mhix kontra l-ambjent u saħaq li l-ekonomija u l-ambjent huma bħal katina li jmorru flimkien. Saħaq li l-MDA minn dejjem kienet kontra żvilupp li jsir f'żona barra mill-iżvilupp. Spjega kif mal-parti l-oħra se jitkellem dwar il-bżonn li ma tintużax art mhux minsusa filwaqt li d-dissin tal-proġetti m'għandhomx ikerħu l-ambjent tal-madwar. Min-naħa tiegħu Michael Bergoglio f'isem il-Front Ħarsien ODZ qal li huwa qatt ma kien kontra l-iżvilupp iżda dan irid ikun wieħed sostenibbli. Spjega kif bħala front ma jaqbilx ma' reklamazzjoni tal-art u dan jista' jseħħ biss f'eċċezzjoni l-proġett propost ikun ta' priorità nazzjonali. Dwar il-Master Plan ta' Paċeville, il-Front Ħarsien ODZ spjega li ma' dan għandu jkun hemm Master Plan ieħor nazzjonali għaliex Paċeville imiss manħawi oħra li jistgħu jintlaqtu mill-istrutturar propost. Fuq din it-tema tkellem ukoll Ketkuti li saħaq li l-MDA qed wettaq l-analiżi tagħha dwar il-Master Plan li ħareġ il-Gvern għal Paċeville. Madankollu saħaq li l-ewwel osservazzjonijiet tal-iżviluppaturi huma li huwa pjan meħtieġ favur ir-reġenerazzjoni tal-mekka tad-divertiment f'pajjiżna. Sa dan it-tant iż-żewġ partijiet qablu li joħolqu working group sabiex jiddiskutu temi komuni li jaqblu fuqhom dwar l-ambjent.